F'kummenti ma' The Times, it-tifel tal-Prim Ministru Paul Gonzi konferma kif żvela One News ftit tal-imilu illi tqabbad imexxi l-kampanja fuq l-internet tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista qalu illi dan l-iżvilupp ikompli jikkonferma kemm iċ-ċirku ta' nies li huwa fdat mill-Prim Ministru tant qed jiġkien illi spiċċa kellu jażel lill-ibnu għal biċċa xogħol bħal din. Meta kien mistoqsi minn The Times dwar dan kollu, Paul Gonzi jikkonferma s-sem tiegħu iżda tefa' l-ballun f'saqajn il-Ministru Ostingat li jiddiskrivih bħala l-koordinatur uffiċjali tal-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. F'Jannar li għadda, wara li telef il-vot ta' fiduċja fil-Parlament, il-Prim Ministru Laurence Gonzi kien qal li iktar tard din is-sena Ostingat kien se jirreżenja minn Ministru u dan biex skont Gonzi Gatt jibda jmexxi l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Minn dak il qali ben il-Prim Ministru iżda, ir-riżulta issa illi Ostingat għadu qed jitħallas ta' Ministru waqt li fl-istess ħin qed jikkoordina l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Minkejja li Paul Gonzi sejjaħ l-Ostingat bħala il-koordinatur uffiċjali tal-kampanja nazzjonalista, Gatt innifsu qal li huwa qed jagħti biss dawk li sejjaħ bħala xi pariri.